Il-Fort Tirinella fil-Kalkares għandha l-pont oriġinali restawrat. Xogħol mekkaniku uniku mis-seklu 19, is-seklu Vittorjan, kif tixet is-sena li fiha tlestiet din il-fortizza, Vittoria Reġina, 1884. 6 snin wara li Eden Leisure Group laqgħet talba tal-Fondazzjoni Wirtarzna li tmexxi din il-fortizza biex jiġi restawrat, il-Guthrie Bridge li ħa ismu mill-inġinier li ħadmu set jaħdem kif kien oriġinarjament. Dat tip ta' bridge mawx ieħor bħalu li law komplut. U laqqas wisqanqas illi jaħdem fid-dinja. Dizinjatu maħdum għal fortizzi tal-Imperu Ingliż fl-1869 mill-inġinier Charles Guthrie, il-pont li jidħol kexxun fil-fortizzi kien jgħinhom jiżolaw ruħhom f'każ ta' attakki tal-għadu. Dana il-pont huwa pont mekkaniku illi juża l-ekwilibrium. Għandu 2 counterweight arms illi jissapportjaw il-pjattaforma tal-pont li għandha 4 roti u dawn l-4 roti jiġru fuq ir-rails ġewwa l-fortizza. Ma' żmien il-pontijiet kellhom jagħmlu l-wisa u flokhom inbnew pontijiet tal-ġebel. Permezz tal-inġinier narġgħu nirrikreawh minn dak il-ftit li konna nafu. Fil-frattemp issa però instabu l-pjanti li kienu misfajl x'imkien l-Ingilterra. Meta kkumparajna sal-pjanti li instabu riċenti ħafna ta' ġifieri instabu. Ma dak li għamilna ħana, konna kontenti għasimna li għamilna kollox kif suppost. Il-Guthrie Bridge issa restawrat għal forma oriġinali tiegħu huwa parti mill-wirt storiku li l-pubbliku jista' jammira meta jżur il-Fort Tirinella.